Zmin il-miliet iġib miegħu żmien ta' ferħu ċelebrazzjoni għall-bosta, ma dan kollu għal uħud is-sens ta' solitudni jkompli jiżdied. Dan ħareġ aktar fid-deher permezz ta' dokumentarju miktub mill-Fakultà tis-Sħiħ tas-Soċjetà fih dan l-Università ta' Malta. F'dan id-dokumentarju s-Sinjorina Diandra Xikluna spiegat li minkejja li kellha min iħobba u jirrispetta hija xorta esperjenza tis-solitudni. Kont niġibbuljata ħafna, allura il-bullying naħseb hija waħda mill-iktar ħaġa li ġalek tossok lonely fid-dinja. Diandra spiegat kif minħabba li min taħat ieħor hija nqatet minn kulħadd u bdew jiġu ħsibijiet illi xejn ma kienu pjaċevoli. Kont fil-għodu minnar motivazzjoni ta' xejn, ma tkun tittamel xejn, laqqas l-iskola ma kont inkun irid immur, ma kont nagħdem laqqas xogħol ma kont inkun irid immur. Dwejja kbar ma jkollok ħabt tittamel xejn, l-unika ħaġa li tibda tara tipo aħjar immut, letteralment. Hawnhekk Diandra appellat sabiex kulħadd jqis kliemu qabel jikkonfronta lil xi ħadd. In-nies jaħsbu darbtejn qabel ma jgħidu kelma ta' fittellak il-ġenna u ta' fniżlek l-infern. Minkejja li ħafna jaħsbu li żmien itaffi, Diandra saħħet li aktar kemm bdiet tikber, aktar bdiet tħossha waħedha u dan ikkonfermat ukoll nagħti li kemmli lettur fl-università fejn spjegat kif l-adolexxenti huma fost l-aktar vulnerabbli. Riċerka li kopriet aktar minn 3 miljun persuna uriet illi fil-waqt li aħna nemmnu li s-solitudni taffettwa l-iżjed il-nies anzjani ħafna. Tir-riċerka uriet illi s-solitudni tilħaq il-quċċata tagħha fl-adolexxenza u għall-pladulti żgħar. Tonqos u mbagħad tirġa' tiżdied għall-plansjani kbar. Id-dekan ta' din il-fakultà, Dr. Andrew Azzopardi, stqar li sabiex tiġi indirizzata l-problema tas-solitudni b'mod konkret, hemm bżonn li tinħoloq strateġija nazzjonali e kif is-solitudni mhix biss il-problema tal-individwu. Irnaw li l-politika soċjali tibda tindirizza dan il-fenomenu mhux biss b'inizjattivi tajbin li jsiru minn Caritas u minn NGOs oħrajn, imma billi nikkonna strateġija billi nifhmu ftit minn xiex qed jiġu dawn il-problemi u nippruvaw inħarsu lejn soluzzjonijiet konkreti u tangibli għaliex meta jkollok persuna li hija weħedha mhijiex problema tagħha, mhijiex problema li qed tiffettwa lilha biss, hija problema ta' nhar kollha. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.